Il-ħamis fil-għodu kienet iċċelebrata qudiesa biex tfakkar il-jum dinji ddedikat lill-anzjani, ġurnata li se tkun iċċelebrata s-sibt li ġej. Waqt l-omelija, Monsignor Charles Cordina tenna li din il-ġurnata tan speċjali tagħti d-dinjità lill-anzjani li ħadu ħsieb lil ħafna oħrajn tul ħajjithom. Huwa qal ukoll li wlidhom huma frott l-imħabba li jurew u l-valuri li għallmuhom barra minn hekk fakkar l-anzjani huma l-istorja miktuba u l-ġenerazzjonijiet tal-futur jistgħu jitgħallmu ħafna minn għandhom. Charles Cordina tkellem ukoll fuq it-tbatija li għaddew minnha l-anzjani tul is-snin. Kif ukoll il-kontribut tagħhom fid-dinja tax-xogħol. Huwa kompla jgħid li l-anzjani ħolqu ġid li qed igawdu l-ġenerazzjonijiet ta' warajhom għaliex huma għamlu użu mit-talenti li tagħhom alla. Monsignor Cordina semma kliem il-Papa li dejjem wera imħabba kbira lejn l-anzjani. L-anzjani għaddunna l-istorja ta' ħajjithom kif ukoll il-fidi tan-b'saħħitha li dejjem kellhom lejn il-Knisja. Huwa temm l-omelija tiegħu billi ħeġġeġ l-anzjani sabiex jibqgħu l-gawdu l-ħajja sal-aħħar mument u jkomplu jisaħħuha ħalli dejjem jibqgħu viċin alla. Għal din il-quddiesa kien hemm preżenti l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-President ta' Malta George Vella kif ukoll id-Deputat tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici.